Tnediet it-tieni edizzjoni tal-Malta Business Awards li tittellam il-Kamra għan-Negozji Żaru Medji kollaborazzjoni mal-Malta Enterprise u l-Ministeru għall-Intrapriża. In-negozji għandhom sal-aħħar ta' Lulju biex japplikaw u jistgħu japplikaw għal aktar minn premju wieħed. Intqal li l-ewwel kumpaniji magħżula se jitħabbru f'Settembru u l-finalisti se jitħabbru f'Ottubru. Dan filwaqt l-isserata finali se ssir fl-ewwel ta' Diċembru. Aħna nħeġġu li n-negozju stess jagħmel is-sottomissjoni tiegħu għax hu l-aħjar li jaf x'inizjattivi għamel u l-aħjar li jaf x'kienu r-riżultati u għalfejn għamilhom dawn l-inizjattivi. Imma nemmnu ħafna li meta inti tkun qed taqsam dak it-tajjeb li għamilt inti ħadd tispira ħafna lill-oħrajn u ħadd tkun qed tagħti eżempju. Preżenti għat-tnedija kien hemm il-Ministru Mirjam Dalli li qalet li tkabbir ekonomiku huwa immexxi mid-dedikazzjoni u x-xogħol jibes tal-intrapriżi f'pajjiżna. Dawn l-awards mhumiex sempliċement serata ta' premjazzjoni ma huma opportunità fejn intrapriżi differenti jistgħu juru dak li qegħdin jagħmlu. B'mod partikolari fejn jidħlu żewġ pilastri ewlenin. Dawn huma żewġ pilastri li lilna jigwidawna bħala gvern fejn jidħlu l-intrapriżi f'pajjiżna u fejn qegħdin naraw aktar u aktar kumpaniji jinvestu fihom. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur www.maltabusinessawards.mt.